Il-Gvern Malti mhux biss ħareġ passaport Malti lil Evgeni u Snezħana Bodixtianu, il-koppja Russa residenti f'Malta li għandha wkoll iċ-ċittadinanza Maltija, iżda wkoll iż-żewġ titfal tagħhom mingħajr ma sar l-ebda eżerċizzju ta' due diligence. Il-koppja Russa aktar kmieni din is-sena reġgħet kienet fl-aħbarijiet grazzi għall-aħbarijiet żvelati minn il-mument dwar każijiet ripetuti ta' frodi saħansitra fil-konfront ta' Banif Bank li għadu kemm rebaħ kawża favur tiegħu ta' aktar minn 2 miljun euro. Kien il-mument tal-ħadd li għadda l-imbagħad żvela kif lil din il-koppja Russa kien inħarġilha passaport Malti wara li kisbet iċ-ċittadinanza Maltija taħt il-Gvern Laburista preċedenti. Is-sorsi li tkellmu ma' il-mument fissrulna li bosta persuni oħrajn mir-Russja wkoll tinqalalhom qalbhom meta japplikaw għal passaport Malti u probabbilment ikollhom jixtruh bl-iskema tal-beħ tal-passaporti li nieda Joseph Muscat. Fil-konfront tal-koppja Bodixtianu, il-proċeduri li kienu applikati għalihom biex inħarġitilhom iċ-ċittadinanza Maltija u sussegwentament il-passaport Malti kien għal kollox divers. Jirriżulta wkoll li l-affarijiet saru f'temp relattivament qasir biex l-erba' membri tal-familja Bodixtianu natatilhom kemm iċ-ċittadinanza Maltija kif ukoll il-passaport Malti. Sadattant, sorsi oħrajn fil-komunità Russa li fil-jiem li għaddew għamlu kuntatt magħna għalulna li minn barra każijiet ta' frodi li l-koppja Russa kellha uffiċjalment fil-qorti, hemm oħrajn li għal xi raġuni jew oħra ma spiċċawx il-qorti. Fost dawn hemm bosta li ridu jdaħlu lil uliedhom fl-iskola boarding f'San Pawl il-Baħar u wara li ħallsu sal-inqas ċenteżmu skoprew li din l-iskola ma kienitx se tiftaħ il-bibien tagħha.